launched the brochure right al product finale for the magazine is AGM Assam kem jawaw desh u kem al client kollha ta' Duke Small aw il modelli aw il lejla kollha f'daqqa niċċelebraw biċċa xogħol kbira li għamilna flimkien. Ninsab kuntent anke bir-riżultat finali, grazzi għal Ronald Camilleri li ħadem dan il-proġett bħala fotografija, l-Adriana bħala stilista, il-makeup artist Marilyn Ujan, kif ukoll Juliet bħala hairdresser. Kienet biċċa xogħol kbira li nbidlu l-hairstyles għal kull look, però u kellna setups ukoll differenti li għamilna għal kull brand. Però fl-aħħar mill-aħħar il-proġett finali li kien sabiħ u ġobna ħafna jiena personalment dejjem hemm room for improvement u nittamaw li l-brochure li jmiss li huwa tas-sajf 2018 se jkun daqsxejn differenti se jinħadem ġewwa studio minn flok. Però ninsab ċerta li se jerġgħu jkun żewġ sibtijiet mimlijin, però se jkun ta' soddisfazzjon kbira lilna. Il-ġurnata li tant konna qegħdin nistennew waslet u nistgħu ngħidu għaddiet ukoll. Kienna t-tnedija ta' dan il-magazin Seasons at the Duke. Ħadna gost ħafna rajna l-attendenza tal-ħwienet u l-impjegati tal-shopping mall. Apprezzajt ukoll il-kummenti li daħlulna dwar l-ewwel pubblikazzjoni u anki samna ma' kulħadd klips sar ta' dak li beda jiġri minn wara l-kwinti. U qed ikun jista' japprezza aħjar ix-xogħol li kien hemm involut biex jitella dan il-magazin. Ġejna wkoll f'diskussjoni ma' d-diretturi tal-hotel u raw interess li dan il-magażin għandu wkoll jitqassam f'kull kamra ma' kull check-in. Għalhekk dan l-arranġament issa kull min ħajkun guest fil-hotel Duke Boutique Hotel kif jasal se jkollu kopja ta' dan il-magażin tistennih fil-kamra. Nirringrazzja l-modelli tal-li oġobom jaċċettaw li jħdu sem dan il-proġett. Għamu minn kmini fil-ħodu, kienu fl-erba ta' fil-ħodu biex għamlu l-ewwel shoots tagħhom. Bqajna hawnhekk sa tard fil-għaxija, spiċċejna qisu 12 sija 13 sija wara. Nixtieq nirringrazzjahom tal-impenn tagħhom. Nittamhom li nerġa' narhom għall-browser li jmiss. Nirringrazzja t-tim kollu tal-li ħadem fuq dan il-proġett. Nirringrazzja lid-Duke Small u d-Duke's Boutique Hotel tal-li oġbom ituna dan il-proġett. Nittama illi il-brochure li jmiss għalkemm se jkun ġewwa Dukes imma jkun se jkun ġewwa studio ikun sabiħ bi-kreazzjoni u nkunu innovattivi biex il-brochure dejjem ikollna improvement u dejjem jidher aħjar mill-ewwel wieħed. Nerġanala u nerġanajt il-ringrazzjamenti tiegħi lil kulħadd lit-tim, id-diretturi, modelli, impjegati li biex tellajna dan ħdimna l-kol flimkien. Għadu biss il-bidu għandna ħafna iktar proġetti ppjanati fix-xogħol li ġejjin. Kompru seguna qegħdin fuq il-mezzi ta' social media, Facebook, Instagram, website. Ikkuntazzjawnek ikollkom bżonn iktar informazzjoni, aħna qegħdin hawnhekk biex ngħinukom. Grazzi.